Għal ġurnata oħra l-Air Malta esperjenzat aktar dewmien. Diversi passiġġieri uħud minnhom li kienu qed jivvjaġġaw fuq xogħol tkellmu ma' Net News dwar l-iskariġ kbir li qed toħloq din is-sitwazzjoni li saret in-norma u mhux l-eċċezzjoni. Matul il-ġurnata tal-erba' kważi t-titjiriet kollha tal-Air Malta telqu tard minn Malta. Fl-aħħar jiem is-sitwazzjoni tal-ajruplani tant kienet gravi li l-kap kummerċjali tal-Air Malta Paul Seas spiċċa jitkarrab għal ajruplan minn fuq l-internet. Mossal li ġabet magħha rabja kbira minn ħaddiema veterani li ilhom snin twal mal-linja nazzjonali tal-ajru. Minn dakinhar il-linja nazzjonali spiċċat tikri diversi ajruplani minn kumpaniji tal-ajru differenti fuq bażi ta' kuljum f'xieda tan-nuqqas ta' ippjanar u mismanagement li qed jaħkem lill-Air Malta. F'kummenti lil Net News il-kelliem tal-Oppożizzjoni Robert Arrigo tenna li din is-sitwazzjoni tikkonferma li l-problema qed tkompli u li l-kiri tal-ajruplani qed isir ġurnata b'ġurnata bħalli kieku l-ajruplani kienu xi taxi. Waqt li esprima l-inkwiet tal-Oppożizzjoni, Arrigo qal li dan qed iħalli riperkussjonijiet fuq klijenti li jibbukkjaw mal-Air Malta u qed isibu ruħhom fuq ajruplani li qed jiġu fl-aħħar minuta b'ħaddiema barranin abbord li ma jafu xejn fuq Malta. Dan qed iwassal għall inċertezza kbira anke fuq l-impjegati tal-Air Malta li jinsabu eżawriti sal-aħħar nifs. Mill-ġdid, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista esprima x-xewqa tal-Oppożizzjoni li s-sitwazzjoni tissolva mill-aktar fis. Nies oħra li huma veterani fis-settur turistiku qalulna li ma jistgħux jifhmu kif l-Air Malta spiċċat f'din is-sitwazzjoni ta' diżorganizzazzjoni kbira b'numru konsiderevoli ta' titjiriet li qed jitħassru regolarment. Jirriżulta li din is-sitwazzjoni komplit tigrava hekk kif tiswijiet li kellhom isiru fuq ajruplani mikrija mill-Air Malta ma laħqux tlestew fil-ħin skedat.